Wara 30 sena ta' weddiet mingħajr azzjoni, il-Crafts Village f'Taqali issa jinsab fi stat avvanzat ta' riġenerazzjoni komplut tal-attivitajiet tal-artiġjani. Sal-aħħar ta' din is-sena, il-villaġġ mistenni jara sistema ġdida ta' sigurtà, spazju miftuħ għal familji kif ukoll ċentru ġdid ta' Heritage Mall ta' fost l-oħrajn. Waqt żjara fl-istess villaġġ, il-Ministru l-Ekonomija Silvio Xkembri faħħar il-grinta tal-ħaddiema tal-artiġjanat li tul snin ta' sfidi baqgħu ħerqana biex jinvestu fit-talenti tagħhom. Huwa qal li l-potenzjal ta' dan il-villaġġ huwa evidenti, hekk kif Diċembru li għadda ra eluf ta' Maltin iżuruh f'attività tal-miliet. Il-Ministru spjega li l-kumplament tal-proġett mistenni tlesta sal-aħħar ta' din is-sena. Kien għalhekk li bħala Ministru tajt istruzzjoni diretta lill-Indis Malta sabiex issa tidħol fir-responsabilità li jitlestew dan ix-xogħol permezz ta' framework agreement brati maqbulin ukoll minn qabel ħalli x-xogħol kollu li fadal fejn jidħol il-ħads jitlesta sal-aħħar ta' din is-sena u dan il-villaġġ nerġgħu intuħ il-ħajja u l-attività li għandu bżonn. Fost is-70 ħaddiem tal-artiġjanat li se jaħdmu mill-Crafts Village, Wanju tkellem ma' Sani Gatt. Sani ilu jaħdem f'dan is-settur għal dawn l-aħħar 40 sena u issa jinsab irtirat iżda għadda s-sena lil bintu. Importanti ħafna għax l-ewwel net ma baqax mitluq bħalma konna qabel. Ifhimni. Il-proġett ġie sabiħ, komplimentus ħafna għall-artiġjanat.